Il-Prim Ministru Joseph Muscat ippreżenta il-5 prioritajiet ewlenin ta' pjan konkret il-Partit Laburista se jippreżenta lil poplu Malti u Għawċi fit-3 ta' Ġunju illi ġej. L-ewwel priorità se tkun dik li jitnaqsu t-taxxi mill-ġdid biex il-familji Maltin u Għawċin ikollhom iktar flus fil-but u l-ekonomija Maltija tissokta tikber. Dan se jkun il-mod li bih il-poplu jieħu lura parti mis-surplus illi nġema'. Il-Partit Laburista ippropona inizjattiva ġdida ta' tax refund lil kull persuna illi taqla sa' 60,000 euro fis-sena. Il-tax refund se jvarja bejn 200 u 340 euro għal kull persuna. U bekk saħansitra jekk f'koppja żewġ persuni ilgħu inqas minn 60,000 euro separatament, it-tnejn ikunu intitolati għat-tax refund. Hija sistema li permezz tagħha min jaqla l-inqas ħajkun qed jieħu l-aktar flus lura. U anke ħajkun hemm inkluż persuni li jaħdmu iżda ma jikkwalifikawx biex jħallsu taxxa għaliex fost oħrajn qegħdin fuq il-minimum wage. Dawn ukoll ħankunu qegħdin nagħtuhom pratikament tax refund lura. Din il-miżura mistennija tolqot mal-190,000 persuna u jistmata li se tiswa 46 miljun u 500,000 euro. Miżura oħra marbuta ma' taxxa se tkun riduzzjoni fit-taxxa fuq id-dħul ta' impjieg part-time il-Partit Laburista jipproponi illi tinżel minn 15% għal 10%. Se jgawdu wkoll l-istudenti fejn il-Partit Laburista jrid li kull min jiggradwa fuq livell ta' masters jingħata eżenzjoni ta' sena mill-income tax u dawk bil-PhD sa massimu ta' sentejn. It-tieni priorità tal-Partit Laburista hija il-pensjonijiet. Il-Prim Ministru fisser kif fil-waqt li l-Gvern se jkompli jimmira li l-pensjoni minima nazzjonali tiżdied lejn is-60% ta' dħul medju nazzjonali tul it-tieni leġislatura, il-Partit Laburista jrid li l-pensjoni tiżdied gradwalment bi 8 euro fil-ġimgħa. Dan huwa pratikament il-ftehim li sar fir-rigward tal-minimum wage, il-ftehim nazzjonali dwar il-minimum wage, ħankunu qegħdin naraw li nimplementawh ukoll dak li għandu x'jaqsam mal-pensjonijiet. Din il-miżura se tolqot 190,250 pensjonant u se tiswa 17 miljun euro. L-infrastruttura hija t-tielet priorità wara studju estensiv il-Partit Laburista qed jipproponi pjan li bih it-toroq kollha ta' Malta u Għawdex jitranġaw b'mod koordinat minn aġenzija imwaffqa apposta. Qed nikkommettu l-akbar investiment fit-toroq illi qatt sar. Ħanatu timeline preċiża, it-timeline hija 7 snin. 7 snin illi matula kull triq li hawn f'Malta u Għawdex, kemm dawk li saru xi darba, kif ukoll li qatt ma saru, kemm dawk li qegħdin responsabilità llum tal-kunsilli lokali, kif ukoll dawk illi huma responsabilità tal-Gvern ħajkunu kollha qegħdin isiru. Dan il-proġett se jiswa 700 miljun euro u li se jkun iffinanzjat minn fondi Ewropej permezz inizjattivi tal-Bank Malti tal-Iżvilupp li fetaħ Gvern Laburista mill-Fond taċ-Ċittadinanza b'Investiment u instrumenti finanzjarji oħra. Proposta oħra hija dik marbuta mal-ħtieġa li jinstab il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-mistrieħ. Għalhekk ir-raba' priorità tal-Partit Laburista hi li l-ħaddiema jerġgħu jieħdu lura l-festi pubbliċi li jinsertaw fit-tmiem il-ġimgħa li ttieħdulhom b'deċiżjoni ta' Gvern Nazzjonalista lura fl-2005. Ħankunu qegħdin nidħlu wkoll diskussjoni mal-employers dwar miżuri illi ħankun qed nagħtuhom u ngħinuhom bihom biex ma jitilfux il-kompetittività tagħhom u li nistgħu naffordjawhom. U wkoll ħanidħlu f'diskussjonijiet mal-imsieħba soċjali biex jiġi maqbul jekk dawn il-festi jingħatawx lura billi jiżdiedu mal-lif annwali tal-ħaddiema jew noħolqux il-kunċett ta' bank holiday f'pajjiżna. Il-5 priorità l-Partit Laburista hi li aktar familji jsiru sidin ta' darhom. Qed ikun proposti li flimkien mal-proposti li se jagħmel il-partit dwar is-suq tal-kera ikun hemm miżura li tajn lil koppji ikunu sidin ta' darhom billi tingħata għajnuna finanzjarja lil koppji li ma jkollhomx il-finanzjament meħtieġ biex iħallsu d-depożitu tal-bank. It-tieni proposta brabta ma' din il-priorità hi għas-second time buyers, ġifieri skema li tajn persuni li jixtiequ jixtru post aħjar fejn jgħixu. Jekk ikun hemm xi ħadd li jkollu bżonn dik il-ftit iktar
saħħa biex jidħol għal dan l-investiment minflok jibqa' fis-suq tal-kera għal raġunijiet differenti, għal raġunijiet li wieħed ikun student, għal raġunijiet li wieħed ikun għadu jistudja, għal raġunijiet li forsi l-mod ta' kif ikun il-kuntratt tax-xogħol tiegħu. Ma dawn il-persuni aħna lesti kif diġà hemm skema pilota mal-APS li ġiet illonċjata din il-ġimgħa lesti li ħanidħlu għal aktar skemi u programmi simili. Dawn il-proposti u oħrajn li għadhom iridu jitħabru huma proposti li pajjiżna jiflaħ iħallas għalihom sostna il-mexxej tal-Partit Laburista. Illi dan kollu li ħanipproponu fil-waqt li huwa costed u li ħanimxu bl-istess sistemi li mxejna f'din l-ewwel leġislatura, ġifieri li naraw li kun hemm project management u implementation serja u dak kollu li qegħdin ngħidu nafu li jista' jitwettaq imma mhuwiex pie in the sky għax ta' min ngħidu. Illi dan huwa l-ewwel gvern illi mexxa b'sistema illi jassess l-operat tiegħu stess u jassess l-implementazzjoni tal-miżuri. Il-Prim Ministru stqari li l-qafas tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista huwa lest u se ssir konsultazzjoni dwaru fil-jiem li ġejjin ibbażati fuq dawn il-prijoritajiet.